Il-Partit Laburista qed jibqa' jsostni li l-Viċi-Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco jista' jkollu ħafna xi wieġeb. U ftit siegħat wara din id-dikjarazzjoni reġa' kien il-Viċi-Kap l-iehor li preżenta ruħu biex jitkellem dwar allegazzjonijiet fil-konfront tal-eks direttur maniġerjali tat-Times of Malta Adrian Hillman u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keach Kembri. Staqsejna għaliex De Marco mhu jidher imkien biex jitkellem bħala parti minn din l-aħħar kampanja ta' attakki tal-Partit Nazzjonalista. Allegazzjonijiet li kienu negati minn dawk fil-mira. Tlab neħjajt xaf dwar il-ħbiberija bejn Hillman u De Marco. L-allegazzjoni li għandna hekk hija fil-konfront. Nega li hemm rabta bejn Hillman u De Marco allura. Minkejja l-involviment ta' Mario De Marco fil-Foundation ta' Times li b'għandha x'taqsam xejn mal-kumpanija. Directly involved għal Strickland. Strickland qal li hu involut direttament. Mela minkejja. Id-dikjarazzjoni ta' Robert Strickland it-tieni azzjonist tat-Times dwar kif De Marco għandu involviment dirett komplew jagħmlu l-mistoqsija tal-Partit Laburista aktar rilevanti. Fost oħrajn, il-Partit Laburista staqsa jekk Simon Buzuttil tkellimx ma' Mario De Marco dwar jekk hemm x'fatti dwaru li m'għandhom x'jaqsmu ma' dawn il-lajiet iżda li għandhom rabta ma' rwol tiegħu u li qed jiċċirkulaw. Tlabna wkoll il-kummenti ta' Fenech Adami. Bena ġanajt. Għajtu miegħu intu Simon Buzuttil fuq dalka. Kellimtu fuqha. Aħna Mario De Marco huwa uffiċjal għoli da' skemjinijiena fil-Partit Taċċjonalista huwa Vici-Kap da' skemjinijiet. Tkellimtu fuq din però taqgħu kuljum nafu, tkellimtu fuqha. Naturalment nitkellmu fuq dan l-ikbar skandlu li qed jaħkem lill-Partit Laburista. B'hekk għadda jum ieħor fejn kien Beppe Fenech Adami fuq quddiem tal-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li baqgħu ma twiġbux il-mistoqsijiet li staqsa l-Partit Laburista dwar De Marco.